Ġie ppreżentat il-Premju tal-President tal-Kreattività lill-erba' organizzazzjonijiet. L-erba' organizzazzjonijiet huma l-Gabriel Caruana Foundation bil-proġett Whereabout Are You From għall-2021. L-inizjament bil-proġett Niġru Ġrajja, l-Outlook Coupe We Are All Storytellers u l-Fondazzjoni Sebħ b'See My Voice. Permezz tal-proġett We Are All Storytellers, il-parteċipanti tal-programm Spero fih dan l-Outlook Coupe se jinħolqilhom spazju sigur. Dan il-proġett se jinvolvi parteċipanti neqsin mid-dawl f'workshops imexxija minn artisti professjonali. Il-proġett jilħaq l-għafol tiegħu b'produzzjoni għat-televiżjoni lokali. Il-proġett See My Voice jikkonsisti f'serje ta' workshops maħsuba biex jgħinu lil-nisa, tfal u żgħażagħ li jesperjenzaw vjolenza domestika fih dan il-Fondazzjoni Sebħ. Il-proġett se jinkludi l-arti u s-sfin bħala forum ta' espressjoni kreattiva u ħiliet alternattivi. Il-Premju tal-President tal-Kreattività huwa parti minn serje ta' inizjattivi tal-Kunsill Malti għall-Arti maħsuba li jsaħħu l-inklusività, l-iżvilupp tal-komunità u l-benesseri permezz tal-parteċipazzjoni kulturali u l-espressjoni kreattiva. Din l-inizjattiva qiegħda tkompli tenfasizza l-promozzjoni ta' drittijiet kulturali u l-għoti ta' aktar opportunitajiet biex in-nies jinvolvu ruhom fl-espressjoni kreattiva li l-Kunsill Malti għall-Arti jkompli jippromovi b'mod kontinwu fix-xogħol tiegħu. Waqt li feraħ u awgura l-rebbieħa għall-impenn li daħlu għalih, il-President ta' Malta innota li lan ewlieni f'dawn il-proġetti għandu jkun dak li jixpruna l-kreattività u jkebbes l-immaġinazzjoni u ħeġġeġ lill komunitajiet ta' pajjiżna biex jgħixu l-kreattività wkoll permezz tas-sehem tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għalli fl-aħħar 7 snin kien hemm investiment ta' 640,000 euro fi proġetti fil-komunità permezz tal-Premju tal-President għall-Kreattività. Dan il-premju jinqasam fi tnejn, parti għall-bini u l-iżvilupp tal-kapaċità u l-oħra fokanta fuq il-proġetti u programmi li jħaddnu l-għanijiet tal-premju.